L-Awtorità tal-Ippjanar u Project Green nedew it-tieni fażi tal-konsultazzjoni pubblika dwar l-abbozz tal-qafas tal-ippjanar għas-sit tal-ex depot taż-żejt ta' San Luċjan f'Birsebbuġa. Il-konsultazzjoni segwi t-tindif tat-tankijiet li kienu jintużaw għal-ħażna tal-heavy fuel oil u l-ewwel fażi ta' konsultazzjoni li matula l-Awtorità rċevit 18-il sottomissjoni minn residenti u organizzazzjonijiet. Il-qafas propost se jwassal għal reviżjoni parzjali tal-pjan lokali tal-Bajja ta' Marsaxlokk tal-1995 bilan li l-policy eżistenti tiġi sostitwita u s-sit jiġi riġenerat bħala ċentru ta' innovazzjoni sostenibbli. Kif imwiet mill-Gvern il-proġettu maħsub bħala ċentru edukattiv ta' innovazzjoni u teknoloġija fil-waqt li joffri spazji għal attivitajiet kulturali, ta' divertiment u rikreattivi mdawrin bi spazji ħodor. L-abbozz jistabilixxi parametri dwar l-użu tal-art, l-għoli tal-bini, id-diżinn urban, il-pajsaġġ, l-ispazji pubbliċi miftuħa, il-mobilità sostenibbli u l-protezzjoni ambjentali. Dan fil-waqt li jiġu mħarsa żoni ekoloġiċi u storiċi protetti fil-viċin, kif ukoll l-art agrikola. Sottomissjonijiet għandhom jaslu għand l-Awtorità tal-Ippjanar sa 23 ta' Settembru li ġej.